Id-deputat Gottfried Farrugia għal fil-parlament li ju bħala par membru parlamentari mandux web. Dan minnkeja li fit-23 ġunju li għadda, il-Partit Nazjonalista li fuq il-lista tiegħu kien eled Gottfried Farrugia għal li kemm Marlin Farrugia u kemm Gottfried Farrugia għandhom iżommu mal-web tal-Grupp Parlamentari Nazjonalista. Dan anke għaliex se jkunu mistiedna għal diskussjonijiet tal-Grupp Parlamentari Nazjonalista meta jkunu diskussi temi parlamentari. Iżda fil-Parlament Godfri Farrugia indika li lil David Aġuż, wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, ma jirrikonoxxieħx. Mr. Speaker kolli nistqar li llum inħossni aktar ħieles għax il-Partit Demokratiku li jien insejħef fih mhux tal-li m'għandu xwieb, iżda jagħti dritta lill-Membru Parlamentari jesprimi femtu fil liberta Ftit wara l-elezzjoni ġenerali anke l-qorti kostituzzjonali iddikjarat li fil-Parlament hemm żewġ partiti. Tant li fxida taħħa fil-qorti, id deputat Marlin Farrugia għamli ċara li jid-deputat tal-Partit Nazjonalista telet fuq il-lista għaw. Iżda issa Godfre Farrugia għet jitkellem differenti u saħan sitra għammi wijġab li l-ministru Owen Bonnici li kommenta dwar żewġ partiti fil-parlament. U għetnuħu gost li zewċ partiti li għaw fdan il-parlament, għal il-parlament u għaffurmat minn zewċ partiti, għet jaqblu dwar il-punti li għaw f'din il-mozzjoni għalix huma e, punti illi imexxu il-ħidma tal-Parlament il-qoddim b'mod pozittiv. Dlong intervjena Farrugia li din tal-Partit Nazzjonalista donnu mi Anke jekk fit-3 ta' Ġunju ismu kien fuq il-lista l-blu. bil permes tiegħek Ministru, l-Unjoni Kosi Iġi Jiġifieri il-Ministru tal-Ġustizzja hija ċiċħat mid-dritt fundamentali li jien bħala membru parlamentari ta' din il-Kamra li għandi siġu rappresentattiv nista' nassoċja ruħi ma' partit li nixtieq jien li huwa l-Partit Demokratiku. B'mod skiet ħafna wieġbu l-Ministru Bonnici. Fakru fil kawża l-qorti li fih xedet Marlin Farrugia u id-deċiżjoni li kienem. Ma ċaħħat xejn il jina sempliciment li dak l kostituzzjonali. Tantu għek li kikwaw tlet partiti f'dan il-parlament Il-kompożizzjoni tas-siġġijiet tal il-Parlament kienet tkun differenti.